Sijat twal ta' taħdidiet fi Brussell intemmu fi sijat bikrin ta' dalodu bil-mexxejja tal-Unjoni Ewropea jħabbru il-intlaħaq ftehim miżuri ta' emerġenza intiżi sabiex itaffu l-kriżi taż-żona euro. Il-mexxejja Ewropej qablu fuq 3 miżuri prinċipali li l-banek privati jaħfru nofs id-dejn tal-Greċja, li l-Fond Ewropew magħruf bħala l-EFSF jitla minn 440 biljun euro għal triljun euro u l-obbligu fuq il-banek Ewropej li jżidu l-bażi kapitali tagħhom 106 biljun euro sa' Ġunju tas-sena d-dieħla. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso wissa iżda li l-proċess mhux se jkun wieħed qasir. Fil-jiem li għaddew l-MFA irċevit id-dokumenti bid-dettalji kollha li semmew fil-proċess tal-Kroat Ante Sapina li qed ikun investigat li prova jirranġa xi robiet. Is-sit elettroniku maltastar.com qed jirrapporta kif f'April li għadda Ante Sapina u 5 persuni oħra dieru quddiem qorti f'Bochum fil-Ġermanja akkużati li jirranġaw 47 partita. Fil-qorti Mario Zvartam, wieħed minn 5 persuni akkużati bil-każ, qal illi iltaqa' ma' 3 plejers tat-tim nazzjonali Malti f'Lukanda fejn kienu alloġġjati f'Oslo ftit sigħat biss qabel il-logħba ta' kwalifikazzjoni. Fid-dokumenti li għaddew għand l-MFA jissemmew l-ispiet tal-4 plejers Maltin involuti fl-allegat tixħim. Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN fi stqarrija qalet li ma tistax tifhem kif wara 10 xhur minn meta beda l-proċess biex jimtlew il-vakanzi ta' nursing officers f'60 sala mifruxa mal-isptarijiet kollha f'pajjiżna sal-lum għadu ma rriżulta xejn. Dan ifisser li n-numru sostanzjali ta' swali huma nieqsa mill-aktar persuna importanti sabiex dawn is-swali jitmexxew b'mod effiċjenti u kkoordinat fl-interess tal-morda li jkunu rikoferati f'dawn l-istess swali. Wara li l-Prim Ministru faħħar lill-Ministru tas-Saħħa bix-xogħol li qed jagħmel, l-MUMN tippretendi li l-istess Ministru kellu jinsisti bil-qawwa kollha li n-numru rikjesta 60 ma jiġix imnaqqas biex bekk is-servizz tas-saħħa jingħata kif suppost fl-isptarijiet kollha. 16% biss ta' dawk li għandhom dottorat f'pajjiżna huma kuntenti bis-salarju tagħhom. Id-dħul tagħhom huwa stmati li kien ta' madwar 33,000 euro fis-sena 2009. Dan joħroġ minn stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi wara wkoll illi fl-2009 4 minn kull 5 b'dottorat kienu irġiel, b'terz minnhom kellhom il fuq minn 54 sena. Sinifikanti l-fatt li dawk li ġabu PhD fl-2008 u fl-2009 kellhom età medja ta' 40 sena. U mix-xena sportiva llum wara nofsinhar id-dinja sportiva b'mod partikolari dawk dilettanti ta' tlielaq tal-moturi żguri li se jkunu qegħdin isegwu l-funeral tas-sewwieq Taljan tal-MotoGP Marco Simoncelli. Fis-sigħat li għaddew eluf ta' partitari taw l-aħħar tislima lis-sewwieq meta l-katavru tiegħu fuq xewqa tal-ġenituri tiegħu stess kien espost għal pubbliku fil-Knisja ta' Korjano fil-Belt fejn twilet. Marco Simoncelli miet f'inċident traġiku illi dher mod dirett fuq televiżjoni waqt il-MotoGP tal-Malasja il-ħadd li għadda. Simoncelli kellu 24 sena. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun ftit imsaħħa b'waqt iċ-ċemxin matul il-jum, il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif minn tramuntana li jsir varjabbli, il-baħar moderat, imbagħad baxx għal moderat li jsir baxx mill-vant. L-ogħla temperatura 23 grad Celsius, l-inqas 17 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 4.